ċaġil ma konx bilna fuq għajnu inti. Jien kont nedejt kampanja biex jinfetaħ kas kostituzzjonali fuq il-Broadcasting Authority. Dak inti u Peregrin kien? ħaġak Peregrin jismu. U qas jismu Christmas kien. Mux Pellegrini u Peregrin? Le, Peregrin. Il-Peregrin. Paregin? Le, x'Paregin. Peregin, ħabibti. Le, konna ftaħnija fl-imkien, jiena kont nedejta speċa, kont il-bniedem li. Situ, mux inti. Le, fl-imkien. U inti speċa dal-kas kostituzzjonali, taf fiex jikonsisti l-kas kostituzzjonali? Għajli għana nafx. Taf jew ma tafx? Għajli għana nafx. ħanajlek għax ma tafx. Mela, il-kas kostituzzjonali speċa qed jistaqsi l-Qorti Kostituzzjonali jekk il-mod kif jitħadmu l-istazzjonijiet tal-partit imux kontra l-Kostituzzjoni u kif taħsisom il-BA, bażikament, jekk hux antikostituzzjonali. Fil-fema tiegħi huwa iva. Inti x'taħseb fuq dal-kad naf li kont se jaħtilna ġihadi u xi ħaġek, ma nafx eżatt kien. Ma niftakarx għatilkom kienet peġorattiva. Kien hemm xi naqas l-antek kostra Islamika fiha x'imkien. Issa, jiena għalfej jinteressani dak il-każ. Partikolarment jinteressani propju ħabba din il-qrubija bejn il-big business u l-partiti. Sewa. Iktar milli biex inti kont inkwadrajta li biex xi ħaġa ta' free speech u propaganda, ovvjament il-propaganda bħalma tista' timmaġna li ma toġobnix, iddejjaqni, inħoss li speċa. Propaganda tajta ma insomma. Nistaw kol nitlu fija, spiexta. Imma l-iktar ħaġa forsi inkwetanti, speċa l-ewwel net jien xtaqt inkun naf, daw qed jiksru għal-liġi jew le, jew daqalna jagħmlu lil Madonna jridu, speċa daw ma jdaħlux il-kontijiet ma l-MBR, jien għall-ħares ma nagħmilix. Il-kont tal-arms għandhom xi 5 miljuni xituhom għall-ħares niena tal-kantuniera ma tagħmlix għal 3 xhur għax tagħmel għandna xitwa mingħajr dehumidifier. Il-VAT qegħdin b'xi 5 miljuni oħra blura. Biex xaqt nkun naf daw fuq kollox jista' għandna effottu biex ħanaraw da jekk mhux qed jiksru l-Kostituzzjoni. Biex is-sommarju tiegħi kien li hija daw qed jiksru l-Kostituzzjoni. Però li interessani wkoll huwa l-fatt li inti għandek iż-żewġ l-ikbar stazzjonijiet tat-television f'Malta li il-board li tara li tirregolhom hija maħtura minn PN u PL. Ġifieri, daw għandna qegħdin fil-ground tal-futbol kontra l-bqija tal-industrija u r-referees daħlu għażluhom huma. Dik ukoll ovvjament ma nħoss li jasew partikolarment għax jiena qiegħed fil-qasam. Nħossni żvantaġġat. Però iktar minn hekk ukoll terġa' li daw għasi daħlu l-kontijiet mal-MBR. Issa, jiena naf kemm diswini biex nagħmel dan il-podcast u nista' nimmaġna kemm jiswa ħafna u ħafna iktar biex tmexxi stazzjon tat-television. Sewa. U naf ukoll ir-reklamar kemm jinbih. Ekonomikament dik is-somma ma tagħmel sens. On paper tista' ddum taħdem u beħdejnihom bitter ma tagħmel sens. Allura mbagħad jibdew jimtu sospetti.